Żvelati 17 il-deputat Nazzjonalista li Lesti Jisfiduċjaw lill-Kap Adrian Delia. L-ismijiet tad-deputati huma miktuba fuq karta li saħansitra waslet ant Adrian Delia u waslet ukoll ant il-gazzetta Kullħadd. Il-gazzetta Kullħadd żvelat kif id-deputati li Lesti Jisfiduċjaw lil Delia huma Karla Kwelina, Fredrika Zoppardi, Jason Zoppardi, Ivan Bartolo, Simon Busuttil, Ryan Kallus, Teris Komodini Kakija, Maria Degwara, Beppe Fenech Adami, Karl Guder, Claudio Grek, Marta Sportelli, Chris Sajt, David Stellini u Edwin Vassallo. Dawn huma l-koll id-deputati li jew fil-miftuħ ma appoġġjawx lil Delia jew saħansitra 4 minnhom sabtulu l-bib fiċċu meta ġie biex jitlob siġġu parlamentari biex ikun jista' jidħol il-Parlament. Naturalment jinaqdu magħhom ukoll Godfrey Farrugia u Marlene Farrugia li ma jaraw xejn majn ma' Adrian Delia. Jirriżulta li l-grupp ta' kontra Adrian Delia qiegħed f'taħdidiet mad-deputat Marlene Farrugia dwar jekk għandix tkun hi li l-ewwel tressaq vot ta' sfiduċja fil-Parlament kontra Delia. Internament dan il-grupp ta' kontra l-Kap qed jgħid li Delia m'għandux il-kredibilità biex imexxi l-kampanja li l-Partit Nazzjonalista jrid jimmonta wara l-qtil ta' Defni Caruana Galizia. Dan minħabba l-allegazzjonijiet serji li Caruana Galizia kienet kitbet fuq Delia, fosthom li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġej mill-prostituzzjoni u li nies qrib tiegħu kienu għaddew lil Caruana Galizia. Kif żvelat il-gazzetta Kullħadd il-ħadd li għadda, il-mozzjoni ta' Chris Sajt biex eventwalment Delia jispiċċa investigat hija parti minn pjan li għandha twassal biex tintalab ir-reżenja u tnejn li għadda l-mozzjoni kienet suġġett ta' dibattitu jaħraq ħafna fil-grupp parlamentari. Tant li Delia x'ħinra li l-maġġoranza assoluta tad-deputati nazzjonalisti qed jappoġġjaw il-mozzjoni ta' Sajt tilifa bil-kbir, infexx jgħajjat, jirrabja u jitkellem ħażin. Delia mbagħad kellu jipposponi l-laqgħa għall-erba' fejn ma kienx baqa' l-għażla oħra għar li jaċċetta l-mozzjoni tkun diskussa fil-Parlament. Intant il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenech Adami qed ikun deskritt bħala individwu ideali biex imexxi l-grupp parlamentari mill-Parlament f'każ li Delia jiġi sfiduċjat u jibqa' kap tal-Partit imma mhux kap tal-Oppożizzjoni. Imkejjen qrib il-gazzetta Kullħadd sostnew ukoll li f'dan il-każ il-grupp parlamentari jibda jsejjaħ lilu nnifsu bħala l-Forza Nazzjonali għax jargumentaw li dik l-għajta għandha s-saħħa ta' min għażilha f'Ġunju li għadda, anke hekk f'minoranza. Sa dan it-tant raġuni oħra li qed tissemma biex Delia jdum kap tal-Oppożizzjoni mill-Milied sa San Stiefnu torbot ma' Jean-Pierre De Bono. De Bono li ħadem kemm felaħ biex jara li Delia kap tal-Partit kien issemma mill-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista dwar firem folot waqt l-elezzjoni għal kap. Fil-kuruduri tal-istamperija qed jingħad li dwar De Bono hemm iżjed u għalhekk il-kanuni komplew iduru fuq il-kap Adrian Delia li għalih De Bono għal minn tajneħ.